Fit-tmiem din il-ġimgħa l-Malta Institute of Professional Photography, l-MIPP, se torganizza konvenzjoni f'Monte Cristo Estates li se tkun qed titratta diversi aspetti tal-fotografija. Il-President u l-fundatur tal-MIPP, Kevin Asa, għallinna li din il-konvenzjoni se tittella għal 11 darba u ddeskriva l-għan prinċipali ta' din il-konvenzjoni. Inġibu photographers minn barra u ġeneralment insibuhom anke minn pajjiżi differenti biex aħna nkunu nistgħu nidħaltu magħhom u ninnetwerkjaw biex joħroġ ċertu ideat ġodda mhux dejjem magħluqin forsi fil-ideat tagħna biss. Fost il-mistednin li se jkunu preżenti għal din il-konvenzjoni se jkun hemm fotografi ta' fama internazzjonali. Dis-sena se nġibu persuna li diġà kien magħna xerba' snin ilu, ċertu Damien McIlgady, huwa magħruf ħafna fil-qasam sewwa tal-fotografija sewwa tat-teaching tal-fotografija fl-Ingilterra. U se nġibu newcomer ġejja l-ewwel darba mir-Rumanija, hija fotografa mara jisimha Kristina Venedikt u x-xogħol tagħha huwa surreali ħafna huwa differenti. Il-konvenzjoni se tkun qed tikkonsisti f'bosta workshops ta' prattika tal-fotografija u kif ukoll lezzjonijiet rigward l-iżvilupp fil-kunċett tal-fotografija. Kevin Asa għallinna li din il-konvenzjoni hija miftuħa għal kulħadd filwaqt li ħeġġeġ il-dawk kollha li għandhom għall-qalbhom il-fotografija biex jattendu. Għal aktar informazzjoni wieħed jista' jżur is-sit tal-MIPP jew il-paġna tagħhom fuq Facebook.